Fuq medda ta' ftit aktar minn xahar bejn it-2 ta' Awwissu u l-5 ta' Settembru, il-Pulizija tal-Immigrazzjoni investigat diversi persuni brabta ma' dokumenti folots li kienu interċettati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. B'kollox f'dan il-perjodu tresqu 120 persuna, 90 minnhom ingħataw sentenza ta' ħabs mod effettiv. Is-sentenzi kienu jvarjaw bejn xahar sa sentejn ħabs. Oħrajn ingħataw sentenza sospiża u oħrajn inħarġitilhom ordni biex jirritornaw f'pajjiżhom wara li nqabdu jaħdmu bla permess, jew bla flus biex jinmantnu lilhom infushom jew bil-viża skaduta. Il-maġġoranza tal-persuni miżmuma mill-Pulizija huma mis-Sudan fil-waqt li oħrajn ġejjin minn pajjiżi fl-Asja jew mill-Lvant tal-Ewropa, fosthom il-Maċedonja ta' fuq, is-Serbja, ir-Russja, mill-Bosnia Herzegovina, l-Albanija u mill-Brażil. L-Assistent Kummissarju Neville Xwireb li jmexxi t-taqsima tal-Pulizija tal-Immigrazzjoni qal li qed ikun hawn immigranti jistaħbew f'containers qabel ma dawn jitabbew fuq bastiment. Huwa spjega li f'dan il-qasam il-Pulizija tal-Immigrazzjoni taħdem flimkien ma' Transport Malta u mal-uffiċjali tas-sigurtà tal-faċilità tal-port sabiex jinstabu l-persuni u jittieħdu l-proċeduri fil-konfront tagħhom. Is-Sur Xwireb saħaq li l-ksur tal-liġi tal-immigrazzjoni huwa kkunsidrat mod serju ħafna u fil-maġġoranza tal-każijiet il-pieni involuti jinvolvu ħabs effettiv.